Id-Dipartiment tad-Dentistrija fl-Isptar Mater Dei waħdu ġie jiswa eluf kbar ta' liri, tant li t-tamir biss f'dan id-Dipartiment sewa ma' 2.5 miljun euro. Id-Dipartiment tad-Dentistrija spiċċa fil-Mater Dei b'kombinazzjoni. Oriġinarjament is-servizzi tal-Gvern fil-qasam tad-Dentistrija kien jingħata miċ-ċentri tas-saħħa. Ġi trasferit lejn il-Mater Dei suppost għal perjodu temporanju, kif tikkonferma risposta li kien taf fil-Parlament il-Ministru Joe Cassar f'Marzu tal-2010. Sal-lum iżda id-Dipartiment tad-Dentistrija baqa' jopera mill-Mater Dei. Jidher issa li hemm nuqqas ta' dentisti biex jaħdmu mal-Gvern b'konsegwenza li appuntamenti li kienu ilhom li nataw xhur sħaħ issa ġew posposti għal uħud saħansitra l kważi 6 xhur oħra. Karta mill-isptar li l-appuntament li kelli maqaw id-dental clinic li kelli f'Lulju, mhux se jibqa' f'Lulju, se jiġi f'Novembru. U jiena llum ġembilt ħanara għaxiex għax check-up kull 6 xhur, mhux kull sena. One News kellem mal-Customer Care tad-Dipartiment tad-Dentistrija dwar din is-sitwazzjoni. Għandna problema tad-dentisti. Telqu ħafna dentisti ġifieri. U kellna nmexxu l-appointments kollha blura. Id-dentisti li għatfadal fid-Dipartiment spiċċaw b'ammont kbir ta' xogħol fuqhom. Għaliex l-oħrajn ma rridux jieħdu extra għax kienu se jħorġulhom ukoll bi strike. Issa kemm taħroġ il-call for application.